U minflok talbet lil Madonna biex tinterċedi għaliha quddiem Ġesu, sabiex flok il-post tagħha fil-kunvent, il-mulej jibdel dan ġo vokazzjoni saċerdotali qaddisa. Il-konfessur tagħha kien assigura illi din ix-xewqa tiegħek il-mulej se jismagħha. Bert Ajla kienet taf x'kien qed jiġri u dak li kien se jiġri propju 16 ġurnata wara li għamlet din l-offerta, din it-talba tagħha b'mod partikolari. Avukat li kelma kellu kien 22 sena li jismu Louis de Corsan, 16 jum wara li Bert għamlet din l-offerta kienet jitlob quddiem statwa tal-Madonna bħala id-Duluri. B'mod li ma kienx qed jistenna f'daqqa waħda, dana irċieva ċertezza interjuri illi l-vokazzjoni tiegħu ma kienx illi jiżżewweġ it-tfajla li kien qed joħroġ magħha u li kien xtaq jiżżewwiġha, u li lanqas ma jistabbilixxi lilu nnifsu bħala notar. Louis de Corsan araf dan b'mod ħafna ċar dak il-ħin quddiem il-ġbija ta' Marija, illi kellu jitlaq il-ħajja li qed jgħix ħalli jsir saċerdot. Tant kienet ċaru kienet urġenti din is-sejħa li huwa kienet iħoss fil-qalb tiegħu illi minnu fih biddel ir-rotta ta' ħajtu. Temm l-istudji tiegħu ġewwa Ruma u fl-1839 dak iż-żmien Bert kellha 22 sena ġie ordnat bħala saċerdot f'Pariġi. Huwa kellu 27 sena f'dak iż-żmien u wara li sar saċerdot, mela u kellu 27 u Bert kellha 22, mar f'Pariġi ħalli jkun jista' jiċċelebra l-quddiesa tal-miliet. Fl-istess mument li dan Father Louis de Corsan kien qed jiċċelebra l-quddiesa tal-miliet, Bert kienet qiegħda fi knisja oħra qed tiċċelebra wkoll il-quddiesa. Waqt il-quddiesa Bert talbet din it-talba. Ġesu irrid inkun sagrifiċċju għas-saċerdoti, għas-saċerdoti kollha imma b'mod partikolari għas-saċerdot ta' ħajti. Bert kellha din il-ħaġa partikolari li kienet titlob mod partikolari s-saċerdot ta' ħajjita. Ma kienx taf minnu, imma kienet titlob għalih. Waqt li kien hemm l-espożizzjoni ta' Ġesu fl-Ewkaristija, l-adorazzjoni, Bert kellha dera ta' Ġesu ibsalla fuq is-salib u f'riġlejh kien hemm il-Madonna u San Ġwan. U dak il-ħin hija semmet dan il-kliem. L-offerta tiegħek ġiet milquha u t-talba tiegħek ġiet mismuha. Ara s-saċerdot tiegħek. Xi darba qatt tiltaqa' miegħu. U dak il-ħin fid-dera li kellha Bert, flok wiċċ San Ġwan fuq wiċċu setet tara il-fattizzi tas-saċerdot li kienet għadha ma tafx. 15 il-sena wara, fl-1908, Bert tiltaqa' ma' dan is-saċerdot. Il-laqa bejn Bert u dan is-saċerdot saħħet b'mod providenzjali ħafna. Li nistgħu ngħidu kienet il-Madonna li b'xi mod ukoll laqathom flimkien. Bert kienet marret pellegrinaġġ ġewwa Lourdes u hemmhekk il-Madonna kienet qaltilha illi mhux ħaddum ma tiltaqa' ma' dak is-saċerdot li kienet rat 20 sena ilu f'dik id-dera araw għal eżistija jgħaddu snin imma kemm iżomm il-fedeltà tiegħu u kemm irridu nistennew. Dik is-sena stess, ġifieri 20 sena li wara Bert kellha din id-dera, Bert riġet marret Lourdes xahar wara illi kelmet tal-Madonna ġewwa Lourdes u qaltilha din il-ħaġa li kienet se tiltaqa' mas-saċerdot tagħha. U marret Lourdes ma' ħabiba tagħha. U waqt li kienet it-train station, hemmhekk hija f'Pariġi, hija wsiera lejn Lourdes, iltaqet ma' Father de Corsan. Mill-ewwel għarfet mill-fattizzi tiegħu li dan kien is-saċerdot li hija kienet rat snin qabel. Kienet talbet ħafna għalih u offriet anka il-talb tagħha imma anka d-batija fiżika li kienet għaddejja minnha. Kienu tkellmu ftit, però ma semmitlu xejn u ma tkellmu xejn bejniethom fuq l-esperjenza ta' Bert. Mela xahar ieħor wara
Fader de Corsant jerġa' jagħmel pellegrinaġġ għall-Lurd għax rid imur jafda il-futur tas-saċerdozju tiegħu f'idejn Marija. Bil-bagalji tiegħu f'idejh jiltaqa' ma' Bert li għal darb'oħra kienet sejra Lurd ukoll. Minħabba li jaraf il-Bert u l-ħabiba tagħha għax kien iltaqa' magħhom qabel, stidilhom sabiex jiċċelebraw il-quddiesa flimkien. U waqt li Fader de Corsant kienet jikkonsagra l-Eukaristija u jolli l-ostja, il-ġisem ta' Ġesu waqt il-konsakrazzjoni, Bert ikallima Ġesu li jidra dal-klim. Dan huwa s-saċerdot li għalih jien aċċettajt is-sagrifiċċju tiegħu. Wara l-quddiesa Bert kif kienet sorpriża hekk minn dan is-saċerdot ta' ħajjita kif kienet issejjaħlu hija, talbitu sabiex tkellmu u realizzaw li kienu din joqogħdu kombinazzjoni li jew le propju fl-istess hotel. Allura kienet iktar faċli sabiex jitkellmu bejniethom. Ftehmu ltaqgħu flimkien u dan is-saċerdot għaraf illi verament Bert kienet ir-ruħ li Alla kienet jafdalu f'idejh, però mhux biss dan is-saċerdot għaraf li hu kellu missjoni komuni, ħaġa waħda ma' Bert. Bert kellha il-missjoni illi twassal lid-dinja xewqa tal-Madonna li ssir konsagrazzjoni lill-qalb immakulata u addolorata tagħha. Il-qalb immakulata u addolorata tagħha. Interessanti ħafna li meta Fader de Corsant esperjenza l-vokazzjoni tiegħu il-bidla sieħa li kellu jagħmel kienet jitlob quddiem xbija tal-Madonna tad-Duluri. U Bert propju minħabba l-preparazzjoni illi hija kienet irċivit mill-Madonna fil-missjoni li kellha u Fader de Corsant il-preparazzjoni teoloġika li kellu, is-sema qdithom flimkien fuq missjoni waħda u għal żmien twil għal 24 sena huwa akkumpanja lil Bert sakemm mietet fil-ħajja li offrit is-saċerdoti f'tant batija, però wkoll kien il-saċerdoti li żamm il-kuntatt bejn Bert fl-esperjenzi mistiċi tagħha u bejn l-awtoritajiet tal-Knisja biex iwasslilhom l-esperjenzi li hija kellha sabiex anke il-Knisja tasal li tilqa' dawn l-esperjenzi tagħha biex isseħħ dak li talbet il-Madonna. X'nitalmu eżistijaj minn din l-esperjenza, minn din l-om spiritwali partikolari Bert? Minn din l-om partikolari nitalmu l-ewwel ħaġa kif nitolbu għas-saċerdot partikolari tal-ħajja tagħna. Il-mulej il-koll jagħtina xi saċerdot jekk aħna niftħu qalbna għalih biex ikun jista' jigwidana, biex ikun jista' jmexxina dak li aħna nsejħulu komunament id-direttur spiritwali tagħna. U tkun ħaġa sabiħa li l-kol għandu jfittxna li konna direttur spirituali. Però nitalmu mill-għand Bert huwa dan illi ma kienitx li għażlitu kien il-mulej li għażilula u damet anka bistenniet u emret dak li l-mulejurija u li fil-fatt seħ. U l-mulej wassalla biex tgħix missjoni fl-imkien miegħu. U allura kemm huwa importanti li anke aħna narfu li l-missjoni tagħna ommijiet spirituali twassalna biex naqdu l-missjoni tagħna mas-saċerdoti wkoll kif kienet il-Madonna. Għax kif dejjem insisti l-maternità spirituali għas-saċerdoti għandha l-ruq tagħha fir-relazzjoni ta' Marija mas-saċerdot, Marija ma' Kristu s-saċerdot. Hekk il-Madonna hija Ġesu imma fl-istess ħin hija sieħbu fil-missjoni tiegħu kif jgħidilha il-Konċilju Vatikani II fil-Lumen Gentium. U allura anke l-ommijiet spirituali. Huma ommijiet spirituali imma jsiru l-akkumpanjaturi spirituali fil-missjoni tas-saċerdoti, kulħadd b'mod differenti skont kif l-mulej ikun irid u skont kif l-mulej ikun nebbaħ. Naħseb li hija punt ħafna importanti li wieħed irid jitgħallem minn din l-esperjenza. U naħseb li anke s-saċerdoti. Bert l-esperjenza tagħha tallimna u anke l-ħajja ta' Fader de Corsant li hija xi ħajja qaddisa huwa stess il-saċerdoti ma jibżawx ikunu miftuħin għar-realtà tal-maternità spirituali. L-saċerdoti ma jibżawx jaċċettaw persuni li jitolbu għalihom li joffru ħajjithom mod partikolari. L-saċerdoti anke ma jibżawx jiftħu qalbhom għal persuni li Alla jaqgħadhom magħhom biex jgħaddu l-missjoni tagħhom b'ħafna prudenza u b'dixxerniment, imma ma jibżawx jiftħu qalbhom għal din ir-realtà. Għax drabi jista' jkun li jiġru li jkun hemm persuni li mulejt jagħtihom sejħa ipoġġihom f'riġlejn saċerdoti biex jigwidawhom biex jimexxuhom biex jingħaqdu f'missjoni waħda, però jew frott tal-biża', jew frott ta' nuqqas ta' għaqal, jew frott ta' nuqqas ta' dixxerniment, saċerdoti ma jilqgħux
din il-karizma, dan id-don. Allura naħseb li din l-esperjenza tiegħi konfermata mis-sema fil-każ ta' Bert Petit, din il-mistika Belġjana, hija importanti illi kemm min-naħa ta' persuni li mole jpoġġilhom din il-vokazzjoni f'qalbhom, però kif ukoll kemm min-naħa ta' saċerdoti ikunu miftuħa it-tnejn li huma għal dak illi s-sema tkun qed titlob minnhom. Fl-istess ħin, din l-esperjenza turina wkoll kif meta ħaġi minn Alla il-providenza tiegħu tmexxi l-affarijiet. Bert u Fader de Corsan iltaqgħu flimkien b'mod provvidenzjali għall-aħħar, forsi ngħidu li kombinazzjoni aċċidentali, ma dak il-lingwaġġ ta' min ma jemminx. Lingwaġġ ta' min jemmen jitkellem il-providenza, min ma jemminx jitkellem il-kombinazzjonijiet. U allura naħseb għandna anke nitalmu kif inħallu wkoll il-providenza tmexxina. Ma nippruvawx nisfurzaw l-affarijiet aħna.